s-Salesjani għandhom kura tat-tfal u żgħażagħ. L-Ordni Karmelitana ma kellu forma proprja għaliex dak li karatterizza l-Apostolat Karmelitana mhuwiex il-forma u l-atteġġament. Mhux nagħmel, nista' nagħmel kollox, kollox. Parroċċi, isptarijiet, skejjel, universitajiet, ma tagħmilx differenza. Id-differenza hija fl-atteġġament li nagħmlu u fil-valuri li nipprova nġib il-quddiem qiegħed fejn qiegħed. Fil-parroċċa, fl-iskola, fl-isptar, fl-università, qiegħed fejn qiegħed. X'inhuma l-valuri li jien bħala Karmelitan nipproponi, ċoħe nipprova nġib il-quddiem. U jien naħseb il-valuri bejn ma jkollhom ma dawn il-valuri prinċipali, se nsemmihom issa fil-ġisem. L-ewwel attenzjoni lill-persuna u lejn l-interjorità tal-persuna, proprio minħabba tradizzjoni spirituali tagħna, aħna rina kull persuna hi unika. Allora kull persuna li tiġi qudiemna tiġi rispettata bħala persuna. U bħala persuna li għandha dinja oħra ġo fiha l-interjorità. Bħala persuna li forsi ma tafx, imma għandha dinja oħra ġo fiha. U aħna hemm irridu naħdmu, rridu waslu l-persuna biex tintebaħ li għandha dinja moħbija ġo fiha l-interjorità. Naturalment il-primat tal-ħajja spirituali, il-ħajja tagħna essenzjalment kontemplativa, għadu anke fl-Apostolat tagħna, qegħdin f'parroċċja, qegħdin fl-iskola, qegħdin fejn dejjem rridu nagħtu primat, priorità lill-ħajja spirituali. Mhux tagħna biss imma anke fl-Apostolat tagħna dak irridu nippromovu l-ewwel qabel kollox, il-ħajja spirituali. U allura tagħna irridu nippromovu tagħna. Aħna li aħna komunitajiet fil-regola tagħna hija regola mogħtija lill-eremiti li jgħixu f'komunità aħwa eremiti. Allura anke din id-dimensjoni qawwija ħafna fl-ispiritualità tagħna, dimensjoni komunitarja. U mill-ġdid, allura lina dan l-atteġġament importanti jagħtaw waħdin, ma jagħtaw bħala membru ta' komunità. Nirrappreżenta komunità m'iniex jien, ma jien Karmelitana. Mhux biss, dak kollu li nagħmel irrid dejjem nfittex li nippromovi komunità, li nifforma komunità, u allura il-parroċċja Karmelitana sewa. Il-ħsibta minn qed tmexxija jekk hi komunità Karmelitana li toħloq komunità mhux tant l-istrutturi dawk hemm bżonnhom m'hemmx nagħmel, imma li toħloq komunità u wieħed mill-valuri kbar għax dak huwa valur tipiku tal-ispiritwalità tagħna. U fl-aħħar nett il-preżenza ta' Marija. Il-preżenza ta' Marija fil-ħajja tagħna, imma anke l-preżenza ta' Marija li aħna nippromovu fil-Knisja. Ikunu fejn jekk kienu fid-direzzjoni spirituali, kienu f'parroċċja, kienu fis-skola ġdid. Mhux importanti l-forma. Ma wieħed mill-valuri tagħna hu li ngħinu l-ħutna li l-insara jiskopru l-preżenza ta' Marija fil-ħajja. Dawn naħseb li huma il-punti prinċipali ta' dak li jagħmlu is-servizz tagħna, is-servizz Karmelitana. Però minkejja din it-tieni taqsima nitkellem fuqha ġifieri l-affarijiet li nagħmlu u l-ispirtu li nagħmlu jibqa' dejjem essenzjali dak li bdejna bih u dedikajna l-farina bih. Ġifieri d-dimensjoni apostolika tal-ħajja kontemplattiva tagħna. Mhux tant dak li nagħmlu imma li bil-ħajja spiritwali tagħna naslu biex ikollna bil-grazzja tagħna. Dik l-imħabba safja li tiswa l-Knisja aktar minn dak kollu li nagħmlu. Mhux bis-sanina, narreta daw kollha li terzjarji u mhijiex, daw kollha li huma midħla tal-ispiritwalità tagħna, tolqothom l-ispiritwalità tagħna, dan huwa l-ofru. Dan huwa l-ofru. Naslu li jkollna l-imħabba safja. Bejn għandna l-oħrajn l-imħabba safja. Għax dik tiswa l-Knisja iktar mill-kumplament kollu fil-kien. ħaġa dokumentaw, maħaj? Prosa. Xi domanda? Very good. Ftemna, ftemna. Waħda se ngħidlek. Kemm il-qatni dik il-kelma li għatli li nagħmlu ħalalla. Mhux tagħmlu għalik, mhux tagħmlu xaqla l-prosen, mhux tagħmlu biex ibaħħruk in-nies. Kemm importanti li ndaħluha f'rasna li anke jekk tiżbalja, anke jekk tagħmel ħażin kif qatt inti dika
għalih. Importanti. Daqshekk. Li kultant. Toħorġu taċċajt. Importanti. Dak għalla jipprovdi huwa posta dawk il-momenti. Propju biex nitgħallmu nsaffu l-imħabba tagħna. Għalhekk iservu dawk l-okkażjonijiet fejn għandha ċajt ieħor minkejja li ppreparajt ħafna pereżempju. Ma toħroġ kritika xi ħaġa fil-ħajja bejnietkom. Titolbu tajtu biex jgħinek u mbagħad jagħmelu, mhux hekk? Jagħmelu. Jgħidni wkoll li parallela b'rajt il-persuna t-turja l-mħabba. Ix inhix, ix tkun. Inti tipprova li twaslilha l-Ġesu. Issa taċċettaħu ma taċċettax. Issa tzabtu ħelu, tifhem. Imbasta inti tkun wassalt il-kelma tal-persuni l-oħrajn, tifhem. Urdu naċċettawhom kif huma. ċentru. Il-problema għal min se jkun fiċ-ċentru. Jien jew Alla persuni l-oħra wkoll, min se jkun fiċ-ċentru. Jekk fiċ-ċentru se jkun jien importanti li jkun tajjeb, importanti li nagħmel suċċess. Jekk iċ-ċentru Alla, nagħmel suċċess u ma tagħmilx differenza. Għax iċ-ċentru Alla, ċentru dak li qed nagħmel, Alla u l-ġid tal-persuna l-oħra. Allura, jien noħroġ barra mix-xejn speċi. Għalli fin-nofs jibqa' Alla. Aw qiegħda kollha l-ispiritualità tal-verità. Kollha qiegħda. All right? Gloria al Signore e al Spirito Santo.